Skont l-Airport Service Quality Awards, fl-2018 l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rebaħ it-titlu prestiġjuż tal-aqwa ajruport fl-Ewropa. Ir-riżultati li kiseb l-ajruport din is-sena jisbu ir-riżultati li kien kiseb fi snin preċedenti, inkluż meta klassifika fit-tielet u fit-tieni post fl-2016 u l-2017. Fil-fatt matul is-sena li għaddiet l-Ajruport Malti tela fil-quċċata tal-kategorija tiegħu bl-ogħla punteġġ li qatt kiseb sa issa. Din il-kategorija tinkludi 35 ajruport li kollha jilqgħu bejn 5 u 15 miljun passiġġier fis-sena. L-ajruport kiseb punteġġ ogħla mill-medja Ewropea fejn jidħol is-sodisfazzjon tal-passiġġieri. L-ajruport irċieva punteġġi eċċellenti wkoll għal korteżija li juru l-impjegati mal-passiġġieri, għall-indafa u għas-servizzi offruti fl-istabbilimenti ewlenin. Fis-stqarrija, it-tmexxija tal-ajruport ikkwotat lil kap eżekuttiv Alan Borch juri sodisfazzjon għal dan ir-riżultat fejn stqar li din il-kisba kienet frott l-impenn ta' 3,000 ħaddiem tal-ajruport li l-kol ħadmu biex dan ir-riżultat kien possibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.